L-avukat Franco De Bono innota l-inkompetenza l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li tfara proċess ta' konsultazzjoni dwar ir-riforma fl-appelli tal-ippjanar meta is-suġġett ilu xhur sħaħ fil-quċċata tal-aġenda politika f'pajjiżna u din lanqas biss ħadet sehem f'messaġġ fuq il-midja soċjali l-eks deputat li kien twarrab mill-partit tiegħu stess qabel l-2013 għal il-gvern iniedi konsultazzjoni pubblika hi xi ħaġa nobbli u turi l-umiltà tiegħu li jħoss il-pols tan-nies minkejja dan tenna l-oppożizzjoni li ma tista' tagħmel xejn qajt iddiskuti diġà itard din il-konsultazzjoni wara li kulħadd, inkluż għexieren ta' qdiet ambjentali, ħarġu favur l-abbozz u qal ukoll il-gvern irnexxielu jġib l-abbozz sieħ wara r-riforma proposta minnu u staqsa se tikkonsulta l-oppożizzjoni f'dan l-istadju tartif anke hekk kif l-elezzjoni ilha 3 xhur li għaddiet. Dr. De Bono ddeskriva dan mhux biss bħala dilettantiżmu iżda wkoll inkompetenza grassa mill-partit immexxi minn Elix Borg. Appella lil kelliema nazzjonalisti biex flok jintefgħu stadarjali ifaqqgħu id-daħ sfurzat u mqanżaħ f'wiċċ min ikun għaddej aħjar ixamru l-kmiem. Tem jistaqsi kemm ħarġu bidejat apparti jiftħu l-folders.